Grazzi mulej. Nilqawkom eżiż aħwa Maltin u Għawċin, Familja River of Love, sew lokali u sew madwar Malta u Għawdex. Nilqawkom il-lejla l-sera oħra ta' messaġġ. Il-lejla ħanet nisimgħu waħda minn dawk li huma ordnati bil-grazzja tal-Alla djakni fostna fid-dar tar-River of Love Mari Xerri. Il-mulej jitkellem minn fomma, irċievu l-kelma tal-mulej. Grazzi Pastor Gordon, grazzi Pastor Mariella li ningrazzjaw l-Alla dejjem u fuq kollox u fuq kulħadd għal din l-opportunità. U iva hija barka li aħna nintaqgħu dejjem hawnhekk biex nirċievu din il-kelma apparti t-tifħir u t-talb li jkun hawn. Imma nixtieq li qabel nibdew nonoraw l-Ispirtu Santu bħal dejjem il għaliex kull messaġġ jekk ma jkunx mimli u verament ġej mill-Ispirtu Santu ma jkun bla effett. Allura nonorawk Spiritu Qaddiż, nirringrazzjak li diġà qiegħed hawn u li diġà qed taħdem fostna mulej. Nirringrazzjak għal dan is-service li bħal kull service mulej inti ħassewwi bħal kull service li aħna nagħmlu anke fin-natural. Halleluja, f'dan is-service dak li nkisser issewwih, dak li huwa maqweġ ħadd id-drittaħ. Mulej, il-mart se tfejq u dan li ħanemnu aħna. So we just want to thank you minn issa stess, mulej, għal dak li se jseħħaw u għal dak li se jseħħ barra u għal kull min qiegħed jara u jirċievi għal glorja tiegħek missier. F'isem Ġesu Kristu. Amen. Semmejt di tas-service illa li xaħwa, inħedġiġkom ejjew għat-talb. Dan huwa spunżejr apparti il-pritk għaliex. Għax il-mulej għat li nkunu qegħdin nitolbu u jagħmel il-mirakli u jibda jirrispondi t-talb tagħna. Imma jtina kelma li lilek tixallak bozza. Minħalq u fom l-aħwa li jkunu qegħdin hemm. Wieħed minn hawnhekk qalilna llum waqt li qegħdin nagħmlu s-service, qed nitolbu, għal is-service li niġu għalih, ejjew ġast ma neħduħx li qegħdin ġast nagħmlu xi ħaġa ta' nhar terba' u nhar ta' sibt. Service meta mmorru nagħtu service il-karozza għaliex. Għax ikollha bżonn terġa' tieħu l-ħajja xi fejn ikollha daqsxejn qed imur lura jerġa' jiġi. U dan is-service hekk ħajamel f'isem Ġesu Kristu. Ħanitkellmu fuq ir-refuġju tal-mulej. Ken tiegħi, qawwa tiegħi, int. Psalm 91 verse 2. Mu semmejtu hekk fil-fatt. Għax propju dik li ġiet f'qalbi minant l-Ispirtu Santu waqt li tlabtu bil-ħeġġa biex jagħtina kelma li verament toħroġna differenti minn hawn. Il-mulej verament irid jurina xi ġifieri ir-refuġju ta' Psalm 91 li ħafna drabi tgħidu li kemm il-darba dnieħ veru, kemm il-darba dnieħ di. Imma kemm il-darba dnieħ konna konvinti minn dak li qegħdin ngħidu. Illum xi ħaġa fuq hekk ħanagħmlu, ħanidħlu f'dan ir-refuġju, okay? U millum il-qudiem ma noħorġux minnu. Għaliex? Għax faċli toħroġ minnu. Il-qerq li għaw, il-verità qed tiġi qed jagħmluha jippruvaw jimmutawha, jew idawruha, jkissruha fid-dinja. Dak li jiġri fil-familji tagħna, dak li jiġri ġol knisja, dak li jiġri f'ġisimna, kollu jista' ibedna minn dan ir-refuġju. Imma il-mulej qed jgħidilna llum. Ħanallimkom, ħanedilkom kif tibqgħu fil-ken tiegħi ta' veru. U plus hekk x'inhi l-qawwa li jgħidilna ken tiegħi u qawwa tiegħi. Mela. Iva, u għandna nkunu kull ġurnata li tgħaddi, irridu nkunu grateful. Għaliex mhix faċli fil-maltempati li ngħaddu minnhom u dak kollu li niffaċċjaw, ikonna refuġju għalih. Jekk ma naħsibx li hawn min jiftakar, imma
fi żmien il-gwerra meta aħna nsemmu shelters. Sewwa, forsi biex ikolkom idea ta' refuġju. Ix-shelters forsi xi ritratt minn dawk l-antiki li kienu jkunu fix-shelter. Meta jkun hemm xi air raid jew xi gwerra. Jiena grazzi mulej ma niftakarix u jalla ma narajiex. Imma ritratti tal-ġenituri tiegħi kienu joruni. Kienu jkunu dak ix-shelters iffullati, kulħadd kremd, ma jaf x'inhu jagħmel ġo dan ix-shelter, imma still it saved lives. Ġifieri kien jisalvaw il-ħajjiet, kienu jiġu protetti u iktar minn hekk x'kienu jagħmlu? Kienu jidħlu kif huma. Malli jisimu s-sarena, bob jitilqu kollox u jitilqu jiġru ta' fuqhom senduqhom tgħid il-kelma. Ġifieri spiritualment dan ir-refuġju li qegħdin nitkellmu fih, ħafna drabi, right, meta aħna qed niffaċċaw mal-tempati, ċirkostanzi li jitfaladu jew il-ħajja, imma rridu nitilqu kollox. Bħalma kienu jagħmlu dawn in-nies biex isalvaw ħajjithom, itlaq kollox, erħi kollox biex tidħol fil-ken tal-oli u taħt id-del ta' dak li jista' kollox, mhux inbilli niddikjarawh. Irridu verament, we let go of everything, għax m'għandniex aqwa minn dan il-ken, m'għandniex aqwa minn dan ir-rifuġju, illum ma fadlinniex options. Ħli fit-talb, ħli fil-preżenza talla, dik biss li lilna tenna nimxu nħarsu l-qudiem. Dan ir-rifuġju li ħanitkellmu fuqu, li jinkludi t-talb, il-preżenza talla kontinwament, li aħna nibqu granfati mal-kelma tiegħu. X'tista' tagħmel iktar minn hekk eduli fil-ħajja li qegħdin niffaċċjaw u ċ-ċirkostanzi li qegħdin niffaċċjaw. Jiġifieri, thank you Jesus, grazzi Missier, grazzi Spiritu Santu li aħna armati li Alla tagħna dan il-shelter, dan il-ken. Issa, mela dan huwa Psalm 91 verse 2, so ken tiegħi underlined, awwa tiegħi, Alla tiegħi. Jien fik nittama, għaliex qed nagħmel l-enfasi fuq tiegħi. Għax tittamlu tiegħek. Il-ken li huwa Alla tiegħek tittamlu tiegħek personali. Ħafna drabi x'jiġrilna ma jkunx tagħna personali. Nafu li qiegħed hemm, imma ma nkunux fih. U din naqra ftit ħin li għandna llum, dan ir-rifuġju ħanamluh personali għax jekk ma jkunx ħanaraw li rridu nagħmluh aħna. Qiegħed hemm għal kulħadd, ma mhux kulħadd jidħol fih. Sewwa, issa trid tagħmel lil dan Alla tiegħek. Jiġifieri, mela Alla mhux ta' kuqibhom, ma mhux kulħadd jagħmlu tiegħu. Li inti tagħmlu tiegħek u li inti tafu. Mhux li taf li jeżisti biss, li tafu u jafek. Issa fit-twelid mill-ġdid, ovvjament insiru tiegħu, imma li ssir tafu, all right, hemm proċess. Hemm proċess u li dan hekk ma nagħmluhx ħanitilfu ħafna. Apparti il-perikli li jekk ma nitlux fix-shelter, fil-ken tiegħu, f'dan ir-rifuġju, ħanibqu barra taħt il-bombi, taħt l-attakki, taħt l-air raids li ġib miegħu il-gwerer, il-battalji, fl-ispiritualità qed nitkellem issa, all right? Jiġifieri noqogħdu attenti biex nifhmu eżatt għal dan il-messaġġ. Lut 11 vers 6 jedinna biex nidħlu daqsxejn fil-kelma. Għax kull min jersaq lejn Alla jenħtieġlu jemmen li Alla jeżisti u li hu jagħti l-ħlas xieraq lil dawk li jfittxuh. Issa, il-message translation li tant inħobb nidħol fiha għax tispjega ħafna, tgħid hekk: anyone who wants to approach God must believe. Mela, min ħajersaq? Ovvjament, għax irid lil Alla, jersaq li inti ħatersaq issa biex issir tafu. Li inti ħatamel konoxxenza tiegħu. Mela ħatersaq lejn Alla b'dak il-mod
no matter what, lest li tneħħi u tajjar kollox minn ħajtek biex issir taf lil dan Alla. Mela, kull min irid jagħmel hekk, all right, li jemmen li Alla li kollox, li l-opinjoni tiegħi spiċċat darba l-dejjem, once li se nersaq leħ, li huwa dak Alla kbir, li no matter what, anki jekk jiena għaddejja minn dan il-witmudlam, li għaddejjin minn xi battalja, li qed nitlob u għadni ma rajtx. L-answer tal-prayer tiegħi, jew inkella tlabt u ma ħadx dak li instennejt. Imma rridu nibqu niffukaw li Alla huwa hu. Alla hu. M'hemm ħadd fuq qed jara dak li minnix nara jien, qatt jiġi żmien li ngħidlu grazzi Ġesu li għamilt hekk, li la hemm miktub il-wedit tiegħu. Ma għamilhomx hemm ġast biex jimla l-ktieb, imma għamilhom hemm għax hekk irid, imma iċ-ċirkostanzi li forsi ikunu qegħdin fihom għax ġibnihom bidejna, jew inkella għax ġew fuqna, ikun jeħtieġ hekk jgħid il-mulej. Mhux kif tlabtni, imma ħanoħorġok minna, għalhekk dan ir-refuġju, għax sakemm int qed tgħaddi minn dat dubju, minn dat taqlib, għandek bżonn il-ken tiegħi. Jgħid il-mulej, il-ken li jżommok milli titlaq mal-kurrent. Li jżommok milli titkisser. Għalhekk ken tiegħi u qawwa tiegħi, għax f'dan il-ken ħajtik il-qawwa li tibqa' sod. Ħajtik il-qawwa li ma tibżax. Qatt li jiġu imma int ħatibqa' sod. U dan il-ken għandna bżonnu kuljum. Għax kuljum għandek bżonn kelma. Kuljum għandek bżonn kuraġġ minn għandu l-mulej. U fil-ħlewwa tiegħu itik eżatt dak li għandek bżonn dakinhar. Xejn iżjed u xejn inqas. Għalhekk li l-Iżraeliti kien qallhom, isma' meta tawhom il-manna biex ma jmorrux jiġbru u joqogħdu jiġmgħu għal xi ġimgħa biex ma jqogħdux ġejjin u sejrin, le, għax hekk tagħmlu hekk. Ħajitħassrilkom dak li ħad tiġbru mill-lum għal għada. Kuljum tidu tmorru tiġbru dik il-ħaġa ta' kuljum. U għalina diki, ma nistax ngħid isma' llum tlab tagħmel 3 sigħat nitlob. Issa għandi 15 oħra qabel nerġa' naqbad nitlob. Sewwa, imma knamlu kieku, imma għax nedu iwa tlabt. Le, mhix dik. Aħna dak li nħobbu, dak li rridu relazzjoni miegħu, sewwa biex issir tafu tittamela miegħu kull ħin u kull mument. Biex inti titgħallem u tara fil-karattru tiegħu. U f'dan ir-refuġju hekk qed jgħid il-mulej, inti offendejt ruħek, inti muġuħ b'xi ħaġa, inti żbaljajt. Issa tinlaqx għalik waħdek? Jew toħodha kontra tiegħi iktar? Għax ħafna jaqgħu fiha di? Imma għaliex mulej, mela ma smajtnix. Imma għaliex mulej, il-kelma tiegħek mhux hekk tgħid. Imma għaliex mulej? Mhux għax mhux tajjeb ta' li nkunu fil-kwiet u niftħu qalbna mal-mulej, imma ma naqux fl-ereżijiet u inħallu id-demonju jfesfes affarijiet li jistgħu jagħmlulna l-ħsara, imma għalhekk għandna bżonn li nidħlu fil-ken. Kuljum f'dan ir-refuġju, Alla għalhekk provdih, għax kien jaf ma xi issa nħabbtu wiċċna kontinwament. Mela, he cares enough to respond. Jinteressaħ u jimpurtaħ li jirrispondik. Alla volja x-xitan jibda jgħidlek, le, ħallik hemm, għattara kif ma t-talb ma jinstemax, għattara fi qed teħli ħajtek int. Ġifieri f'dan ir-refuġju int daw ma tħallihomx jirkbuk. Hemm differenza bejn bniedem u ieħor ta' kif naraw lil Alla f'ħajjitna, għalhekk kien tiegħek għax inti tittamlu tiegħek, mhux hu. U tawlek imma int tittamlu tiegħek. Ġifieri differenza bejn Kristjan u ieħor propju hija di. Li hemm min kuntent li jieħu minn dak li jirċievi ħadd ieħor. Right? Ġifieri
x'sema dik, jew x'sema dak il-brother u nimxi fuqu. Għax għażin wisq jien biex naqra l-kelma u nħalli Alla jkellimni imma di Alla ma jridix. Tajjeb li nitalmu minn xuxin, tajjeb li nitolbu għal xuxin, imma fejn jidħol Alla irid lilek personali. Kull wieħed u waħda minna irid dak il-ħin miegħu biex ikun jista' jiddrittak, biex ikun jista' itik il-wej fil-ken, fit-trabil tiegħek. Fil-ġenn u fl-istorbju li hawn fid-dinja mhix faċli tisma' leħen Alla ta' jekk ma tagħmilx dan il-ħin u tbati. Għax meta nagħmlu żball, orrajt nistgħu ndawruh bl-għajnuna Alla, imma mhux faċli titbagħat il-konsegwenza wkoll. U dak kollu nistgħu nevitawh. Jekk aħna nibqu f'dan ir-refuġju, orrajt li qegħdin ngħidu li Alla għamel għalina. Hemm xi ħaġa li waqt li qiegħda nitlob u nara fuq din il-ħaġa tar-refuġju mulej, kemm għandna bżonnu dar-refuġju, kemm għandna bżonn il-preżenza tiegħek mulej. Hija l-iktar ħaġa prezzjuża li aħna għandna. Li terġa' tqajmek u tissudak meta intaqla xi daqqa, meta jiġi xi trabil li tibda taħseb li se jgħattnek. Imma mbagħad f'dan ir-refuġju ġejja l-qawwa. Ġejja l-qawwa. Petru f'Matthew 14 meta dan mexa fuq l-ilma, all right, Ġesu ma ċanfrux għax darit jagħmel bħalu, sewwa, anzi thanks God, għax anke lilna Ġesu irid li aħna nagħmlu bħalu, irid li aħna nimitaw. Meta rid jimxi fuq l-ilma, Ġesu qallu ejja. U Petru kellu fidi biżejjed biex jagħmilha. Li ġara li waqt li kien bil-fidi kollha qed jagħmel dak li xtaq jagħmel, li ra l-sitt tiegħu jagħmel, il-maltempata li nqalet fuq il-baħar fin-natural sewwa neħħitlu għajnejh minn fuq dak li kien għadu kemm għajjatlu ejja u li kien jafda fih, malli neħħajnejh minn hemm ereq, waqa'. Għax kien għadu ma jafx li Alla hu. Ma kienx għadu jaf biżejjed Alla hu x'jista' jagħmel għalih jekk jibqa' jafdah. U Ġesu hemm ċanfru għax ma baqax għaddej. Jiġifieri aħna ħafna drabi għandna fidi, mhux ma nemnux. Imma fil-maltemp jiġrilna bħal Petru. Li waqt li nafu li hemm Ġesu, li nafu li nħobbuh, u li qiegħed hemm u qed jgħidilna ejja. Imma x'nagħmlu? Nneħħu għajnejna fil-maltemp. Il-maltemp meta jiġi jurik kemm vera temmen li Alla hu. Jurik kemm inti vera tafu lil Alla, jurik kemm vera Alla jaf lilek. Għax li kieku vera nifmu li Alla hu. L-ebda mal-tempata ma nħalluha terriqna. L-ebda mal-tempata. U hemmhekk ġi imċanfar Petru meta Ġesu qallu għax iddubitajt. Dik qiegħda vers 31. Bniedem ta' fidi żgħira għaliex iddubitajt. Hemmhekk ċanfru. Għax ma baqax għaddej fil-maltemp u wasal fejn kellu jasal. Di fija ħafna x'nitalmu l-aħwa ta' kien tiegħi qawwa tiegħi int mulej. Għaliex? Għax f'dik il-maltempata kbira li ma tlumux il-Petru ta' ġifieri li ovvjament twerwer, imma Alla illum qed jgħidilna jien provdejtilkom refuġju biex meta jiġrilkom bħal Petru ma terqux. Għandkom fejn tkomplu titfu għajnejkom, għandkom fejn issibu s-serħan, għandkom fejn issibu l-kuraġġ, għandkom fejn issibu t-tama. X'inhi il-problema? La għandna l-Alla, għandna kollox. Issa, tista' jkun u minu li se taweġġana jew x'inhu ġej kontrina fil-familja.
xi mart. Il-mulej tagħna l-wediet li jekk aħna verament ma naqtux qalbna u nibqgħu għaddejjin fuq il-mewġ, għandna naslu. No matter what l-answer jiġi, għax l-aħna qed nitolbu kuljum biex imexxina, ħafna mid-drabi meta nitolbuh, jien nibda nistenna xi ħaġa u tiġi oħra. Imma mbagħad nibda ngħid imma jien la tlabt. Issa mhux di tagħni. Ma lesta se noqgħod niddubita li irrispondini. Hemmhekk tidħol il-fidi li inti issa tittuħu dak il-pass alla volja mhux dak li kont qed taħseb inti. U Alla joħorġok minna. Hemmhekk qed nagħmlu bħal Pietru, jiġifieri ma nagħmlux anzi, tlaqna bil-fidi imma issa ħankomplu. Dik li Alla qed idilna, kompli għaddej. No matter what, għax jien ħantik il-qawwa biex issa jekk tibqa' fil-ken tiegħi, jekk tibqa' f'dan ir-rifuġju, jien sentik pass kif għandek tasal. Issa, min jaqta' qalbu jgħidlek, għax Alla ma samanix, għax it-talb mhux vera jaħdem, imma inti tittimxi bil-prinċipji tiegħu. Tittimxi bil-prinċipji tiegħu kif hu irid u li hu ippjana. Aħna għandna il-kelma li hija mal kulħadd biex jorina r-rieda tiegħu, biex jorina kif jaħsibha hu il-mulej. Imma fil-ken li nkunu miegħu fir-refuġju, lilek personali se jkellmek differenti milli jkellem il-ħuk u milli jkellem il-pastors u milli jkellem il-żewġek, tafa di? Ġifieri toqgħodx tistrieħ fuq x'qalet dik u tipprova tagħmel kif għaddit dik u kif irnexxilha dik, għax għalik dak ma taħdimx. U hemmhekk ħafna niżbaljaw għax il-ways, il-pjan li jiġi huwa differenti. Għal kulħadd skont il-karattru tiegħek, skont id-djufija tiegħek, kull missier li huwa missier vera u li jaf kif għandu jiddilja ma' wliedu, ma jiddiljax l-istess mod. Għaliex? Għax kulħadd għandu l-karattru, anke wliedek stess, ikollhom karattru differenti. Sewa, ġifieri inti trid tiddilja skont il-karattru l-ebusija ta' rasi għandu dak id-djufija tal-ieħor, dak kemm hu qalil, dak kemm hu enerġiku, inti tibda tara kif ħadd iddritta u tirranġa s-sitwazzjoni rak li jkun. U l-missier hekk jagħmel ma nafx aħna ħadd minna mu l-istess. Allura irrid bl-imħabba kollha li aħna nafu li il-mulej tagħna jitlaq id-99 biex imur għal dik il-waħda u ma ninsewha għaddi. Ġifieri jekk qed tħossok waħdek, jekk qed tħossok mitlufa, jekk qed tħossok bla direzzjoni, taqtax qalbek. Għax int dik in-naġa li ħajitlaq l-oħrajn u ħajjiġi għalik. Alleluja. Grazzi Ġesu. Amen. Glorja lilek Ġesu. Issa, Psalm 144, verse 1 and 2. Imbirek il-mulej. Il-blata tiegħi li ħarriġli idejja għat-taqbida u subajja għat-taqtija. Samawa. Tiba tiegħi u qawwa tiegħi, ken tiegħi u ħellis tiegħi, tarka tiegħi. Baqa' xi adjective ieħor. Halleluja. Kollox fih jien nisken. Issa dal-aħħar kliem fih jien nisken. Ir-refuġju u l-ken ma jaqax bħal tufiħa mis-sidra u jiġi fuqna ta'. Il-ken u r-refuġju jien u int tidu tfittxuh. Int tidħol fih. Iġifieri ejja naqtawa di, għax dik offenditni, għax dak weġġani, għax dak għamilli hekk, għax minn dik qatt ma stennejta. Listen, ħallihom ħajiddilja huma meta jiġu mal-mulej. Inti make sure li m'hemm xejn milli jżommok barra mill-refuġju. So, għalhekk jien ejja ma nitilfux il-grazzja u l-providenza tal-mulej f'dan iż-żmien li qed juri ħafna li wasanna fl-aħħar jiena naf, alla volja aħna dejjem lesti għandna nkunu jiġi meta jiġi.
Imma hekk qed juru l-affarijiet u bħalma qal Pawlu ejja ħalli naslu u tiġrija nagħmluha sal-aħħar. Mhux inkunu għamilna 3/4 minna jaħasraw fl-aħħar, ħabba forsi xi ħmerija, inħallu l-għadu jidħol u itellifna dak kollu li aħna tant stinkajna lih, sewwa ejja inkisru l-pride l-aħwa. Ejja numiljaw ruħna. Let's really focus on Jesus biss. Għax kulħadd jista' jweġġek, kulħadd jista' jiddiżappuntak. U minu ħadd mu perfett. Xi darba jew oħra ħaj jiddiżappuntak kulħadd. Mhux bl-intenzjoni ta' imma xil-bniedem hekku. Sewwa, allura anki għall-Knisja, niġu l-Knisja, u għax hemm dik tweġġani, u għax dik qalet kelma weġġitni, u għax dak ma jsellimlix, u għax dik hekk u għax dik hekk. Vera, il-ġisem uħoss. Imma aħna għalfejn niġuha. X'għedna fil-bidu? Mhux is-service. Mhux għas-service niġu biex dak li għandna mkisser nerġgħu jerġa' jagħmlu n-nasħiħ il-mulej. Dik kollox. Li meta naħdu l-karozza s-service aħna nkunu 100% li l-mekkanika għamlilna xogħol sew, għax ħafna drabi mhux dejjem ikun sew imma insomma. Ma rridu xogħol sew, jiġifieri mill-mulej. Hekk nistennew li meta niġu hawn ħajamlilna xogħol sew. Le? Alleluja. Grazzi Ġesu. Mela. Issa, aħna nitimgħu lilna nfusna. Aħna nitimgħu lilna nfusna bil-wedit Alla kuljum. Sewwa, kull ma neħtieġu. Psalm 119 verse 45 jedinna. Unkun bla xkiel fil-mixi tiegħi. Inkun bla xkiel fil-mixi tiegħi għax jien infittex il-preċetti tiegħek għal darb'oħra. Qed taraw ir-responsabilità li għandna. Ġifieri il-mulej provda. Imma issa rriduna aħna l-attitudni tagħna, l-azzjoni tagħna, mhix il-fidi biss ta' li int għandek il-fidi u li tiddikjara ta' ma tistax taqaf hemm għax ħafna drabi nibqgħu hemm u naraw xejn. We have to take the action, irrid infittex, irrid sik, xedin naħabbat, fittex, itlob. Hekk ma nitlobx issa. Iktar u iktar hekk ma nitlobx. X'jedinna Ġesu itlob biex taqla? Alla volja jaf x'għandek bżonn, propju għalhekk jaf x'għandek bżonn, mela tlobni ħantik jgħidlek. Jekk ma titlobniex m'għandikx. Ejja ma nkunux żbaljati u nħallu l-għadu jitfa' ċertu gideb ta' Alla jaf x'għandek bżonn, joqgħod mistrieħ biss, nistrieħ wara li nkun tlabt imma. Sewwa nistrieħ għax naf li semani, naf li ħajweġibni u mbagħad nistrieħ, mhux qabel imma. L-ewwel irrid nitlob, niġġieled għal dak li hu tiegħi, nikklejmi għal dak li hu tiegħi, u mbagħad nistrieħ fih. Sewwa. Il-message translation għal darb'oħra, and I will stride freely. Trid tneħħi xkiel minn saqajk. Żgur, naħseb kulħadd trid tneħħi xkiel minn saqajle. And I will stride freely through wide open spaces. F'merat. As I look, imma waqt li jien qed infittex il-verità, your truth and wisdom. Mela waqt li aħna qed infittxu il-verità u l-erf talla kull xkil ħajitlaq minn ma saqajja skont din il-vers. Se jitlaq minn ma saqajna, issa dana jew ħanemnuh, jew inkella ġast qegħdin hawn għal sija u mbagħad nimmorru u kollox jibqa' kif inhu. Li mihux hekk, ma jridx hekk il-mulej. Anzi f'dan iż-żmien jaqbel lilna li ma nibqgħux hekk. Għax hekk nibqgħu ma narawx il-qawwa tagħha għax nillimitawh, aħna żambatu ta'. U dawk li qed jistennew li jaraw il-qawwa tagħha tru wliedu. Ħambatu. Jekk mhux ħanqumu qawma minn hemm u l-kelma tagħha naħduha bis-serjetà għal dik li hi. Il-kelma tagħha. Ġesu Kristu nnifsu mimli qawwa, mimli tiba, mimli ġenerożità, mimli dak kollu li aħna għandna bżonn.
x'jiġri ħafna drabi nħallu l-business ħafna mill-li qed ngħid. Taf li fil-kamra fit-tat-talb qalu ħlaħwa. Tal-ħaġib, ejjew għal dak it-talb, għax li għandi miktubaw fin-notes u li l-mulej poġġa f'qalbi. Ħafna minnu qalu ħġu l-kamra minna raqas bis ftaħt ħalqien, ġifieri. Il-business li semmitu waħda minn ħutna huwa dak li jżommok milli tidħol fir-refuġju tal-mulej. U ibqa' ċert li mill-business maħna ħanoqsu qatta. Il-ħajja li hi kulħadd biżi, min mhuwiex biżi. Allura hekk ma taqbadx u tagħmel priorità li int titkellem malla li int tistrieħ miegħu kull filgħodu u kull filgħaxija anyway, m'hemmx ħin strateġiku, imma it's a must li int tisma' x'qed jgħidlek. U dan bil-mod il-mod tibda tidra leħnu u ma jkollok l-ebda dubju li dak li qed tisma' ġej minn Alla. Għaliex? Għax he's our shepherd. Huwa r-raj tagħna u l-kelma talla tgħidlek il-naċ tiegħu jisimgħu leħnu u ma jitfixkluh ma l-ebda vuċi ieħor. Vuċijiet hawn kemm trid, imma vera dak li huma verament naċ ma jitfixklux il-leħen talla, il-leħen tar-raj tagħhom. Psalm 119, verse 105, fanal għal riġlejja l-kelma tiegħek u dawl fil-modija tiegħi. Il-kelma li hu jaddilek hija il-fanal li għandek bżonn biex tasal fid-destinazzjoni tiegħek. Tixtieq tasal, kulħadd għandu goal, nemmen jien, vera? Kulħadd għandu goal fejn jixtieq jasal. Għax hekk m'għandekx qed titlef. Suppost għandek goal, target fejn inti tittasal li jutawlek Alla u all right, hemm il-bumps u l-ħams u l-affarijiet li aħna niġu nintaqgħu magħhom. Imma inti għandek dak il-goal u hu se jkun bil-kelma tiegħu dak il-fanal, all right, li fid-dlamijiet inti se tkun tista' tibqa' dej. U saqajk ma titfixkilx u ma taħbat ma l-ebda ġebla. U tibqa' dej. Halleluja. Imma hija l-kelma Alla li ħatwaslek hemm. Message għal darbohra, translation. By your words, klimek biss, mhux klim loħt, jew klim il-preacher, tajjeb li l-preacher jgħid klim Alla biss. Oraj ħaniftehmu. Imma toqgħodx laqqas. Il-kelma di tittaqbad lila u dak kollu li tisma, dak kollu li tuħu pjaċir tisma u titgħallem. Imma dejjem mur kunċert li qiegħda in line ma dak li mal-kelma tiegħu. U plassek, kelma personali għalik ġejja mhux minħaq il-preacher ta' jew minħaq ikun min ikun. Ġejja int through the Holy Spirit. U meta tirċivija tkun in line dejjem mal-kelma. Għax ma jistax ikun li il-mulej jkelmek, all right, inti taħseb li jkelmek, ikun tgħid iwa ħassejt li l-mulej qalli hekk, imma mbagħad ma ssibha mkien fil-kelma Alla. Hemmhekk irdu noqogħdu attenti, għax tiżvijana waħda u tajba. Jiġifieri l-Ispirtu Santu u l-kelma dejjem huma l-istess. Mela, b'dan il-kliem f'qalbna li qegħdin ngħidu u f'fomna issa iġibuna f'pożizzjoni, mela, il-kelma Alla f'ħalqna. Ġo qalbna, all right? Iġibuna f'dik il-pożizzjoni issa biex kull biża' kull ansjetà li jġibu ċirkostanzi li nkunu qegħdin għaddejjin minnhom għax nibdu narawhom daqsxejn impossibbli. Ħajaqilunna ħafna nkwiet, all right, sa nagħmel sa ngħid. Kif ħaniffaċċja għal dal-bniedem jew l-oħra, il-familjari tiegħi kemm qed ituni b'hard time. Imma bil-kelma f'qalbna u f'fomna, il-mistrieħ jiġi. Int ma tippanikjax u tkun tista' tara sew mingħajr it-tfixkil. Tiġi f'dik il-pożizzjoni li Alla jridek biex int tagħmel dak li qed jorik. Dak huwa ir-rifuġju li qegħdin nitkellmu fuq l-azzjoni u l-attitudni li għandna nieħdu fiċ-ċirkostanzi li nkunu qegħdin fihom. Kif nittakiljaw, kif niħħendiljaw huwa kollox. Sewwa? Issa.
Rumani 2 vers 2 jedinna. Timxux ma' xejra ta' din id-dinja. Iżda nbidlu skont it-tiġdid ta' femtkom biex iseħħilkom tarfu x'inhi r-rieda tal-Alla, x'inhu tajjeb li joġbu, x'inhu perfett. Mela għal darb'oħra, all right, jekk aħna forsi marċivejniex dak li qegħdin nixtiequ għal darb'oħra. It's not over yet. Ibqa' dej għax ma tistax tgħid fl-aħħar iċ-ċirasa tal-aħħar xedula. Tkun fl-aħħar, jiġifieri fl-aħħar titpoġġa dik hemm kapaċi jaħassa kif tkun ħataqta' qalbek jinfetaħ il-bieb. Issa, mela timxux max-xejra ta' din id-dinja għax id-dinja torik mod ieħor. Iġġalek tiddispra, iġġalek tieħu tiegħek minn fuq, iġġalek ma tċedix. Sewwa, imma qed jgħidlek iżda nbidlu kif? Inbidlu billi taqbad din il-kelma u moħħok iġġeddu, iġġibu jaħseb bħalma hemm miktub. Ħafna x'ngħidu, I have the mind of Christ. Imma veru? Għandna the mind of Christ. Biex ikollok the mind of Christ, tittaħseb bħalma jaħseb hu. Sewwa, issa dil-kelma ekki ħatenna meta naqrawha u jedinna x'għandna nagħmlu, qegħdinna nġibu moħħna jaħseb bħalma jaħseb hu. Joġobna u ma joġobniex. Ġesu wkoll, issa li bnaħseb ma tantx kienet xi ħaġa li kienet sabiħa għalih, għamilha għax rrid jagħmel ir-rieda ta' missieru, rrid jobdi. Mhux għax kienet xi ħaġa sabiħa, imma mbagħad Alla u liħ tgħidlek u ħall-premju ta' dak li kellu jieħu ora għaliex għall-imħabba tagħna għax kien qed jara lilna kemm kellna bżonnu allura ma qatx jgħid mara għax għandi ngħaddi minn dak kollu ma jien le qatt. U bl-istess mod aħna meta qed inġeddu moħħna f'skont hemm miktub ħafna drabi ma toġobniex imma biex inkunu naħsbu bħalu hekk irridu nagħmlu, inġeddu dan il-moħħ u ma naħsbux iktar kif taħseb id-dinja, għax kif jaħseb il-mulej, mhux kif taħseb id-dinja, anzi pjuttost il-kontra. Jiġifieri ħanaraw ħafna affarijiet li huma kontra dak li ngħixuh. Li nibqgħu nemmnu u nagħmlu kif trabbejna u kif tallimna minn xkunitna, jew għax twelidtek. Sewwa, jew ma naqbilx ma dak li hemm miktub, trid tqaċtu minn ħajtek u tibda taħseb u taġixxi kif jaħsibha u jagħmel Alla. Jekk titkun fil-refuġju meta jiġik l-inkwiet, inti ma tistax tirreġetta dak kollu li Alla qed jgħidlek biex tagħmlu. U mbagħad tippretendi li ħad tidħol fir-refuġju tiegħu. Orra, mhux għax ma jilqikxu ta' int aqqas tfittxu. Għax aqqas tibda temmen. Ma tibdix tfittxu. Int jew int ħaġa waħda miegħu u tfittex dak kollu li hu tiegħek u dejjem issibu lest tipprovdijulek. Jew inkella qed titħaq bik innifsek. L-ipokrisija hija xi ħaġa li Alla żgur ma jridix li ngħidu mod u nagħmlu ieħor, l-ar ħaġa dik. Sewwa Ġwanni 3 Ġwanni vers 1 u 2 nħobba din. 3 John 1-2. Aziz, nitlob lil Alla li kollox imurlek tajjeb u li tkun f'saħħtek. L-istess bħalma inti sejjer tajjeb f'ruħek. Jiġifieri hemmhekk qed jurina ir-ruħ li jekk inti tġeddida bil-kelma tal-Alla, all right, ruħek il-mod kif taħseb issa, all right, kif ħatibda taġixxi, jibda jmur kollox sew. Għax inti qed tagħti każ x'qed jgħid Alla. U meta qed tagħmel hekk, se jmur tajjeb ġismek, se tistana f'kollox u kollox jiġi in line. Imma kollox jiġi mill-kelma li jint batta tikas u temmen il-kelma, iġġeddet moħħok u kollox jiġi f'postu. Għalhekk ma nistanewx kultant, għax nipprov nistanew, mhux għall-flus biss qed ngħid, f'kollox li jiġik tagħmel suċċess f'kollox. Għaliex? Għax ikollok id-direzzjoni tal-kelma tal-Alla. Imma ħafna drabi nippruvaw nistanew kif nafu aħna.
U dik m'għandha l-ebda garanzija ta' suċċess. Sewwa, x'jiġri? Ħan nitkellmu ftit fuq il-maltemp. Għax wasanna daqsxejn fit-tmiem. Alla vola xtaqt għandi xi ħaġa oħra, ma anyway. Il-maltemp hawn xi ħadd iħobbu? Xi ġurnata xitwija hekk kollha rat u jinnaf u sto. Aw! Le. Anyway. Imma ejja ngħiduha fin-natural. Ma still mhux xi ħaġa sabiħa. Sewwa, jiena netalija nagħlaq il-blinds, nagħmel kullimkien ma jidirx, ħalli la nara riħ, la nara s-sema griża x'paris li qiegħda fuq fil-penthouse nara kollox ma' wiċċi, kollox jixel, riħ minn kullimkien, allura nagħlaq kullimkien biex minn għalija ninsa li hemm il-maltemp. Imma meta jiġi l-maltemp, xorta ta' jibda jitrijet kull mem u jfakkarni li hemm il-maltemp. Ġifri tallimt minna di, ma tistax taħbih il-maltemp. Tistax tinħebata. Il-maltemp trid tipprepara lih u tiffaċċjah. U tallimta di, qed kemm fiha talima di. Qed tinut li knemlu ħafna affarijiet xi kultant biex naljenaw ruħna, imma li rridu niffaċċjaw u nippreparaw f'dan il-ken, f'dan ir-refuġju. Imma ejja ngħidu ġiel mal-temp. X'ħan għamlu? Iġri għar-refuġju. Meta tiġi l-battalja mhux hekk jagħmlu jisimgħu x'jiġru, jiġru għax-shelter. Mela meta jiġi l-maltemp, jibda ġej il-panic attack. Sewwa, biżgħat. Qed nitkellem fl-ispiritwal issa. Biżgħat, ħataqta' nifsek. Ma nafx ħataqbad tgħid bil-kemm qas toħroġlok kelma, il-biża'. Iġri għal-refuġju. Iġri għal dak ir-refuġju. Tħallix oqgħod attent x'joħroġ minn ħalqek xi tlissen. Ħafna drabi l-ewwel kliem li joħroġ minn ħalqna huwa dak l-iktar importanti fis-sitwazzjoni li nkunu ħaniffaċċjaw. Għax bil-biża' nibdu ngħidu ħafna affarijiet li ħajaħdmu kontrina. Jiġifieri li tipprepara għal maltemp li inti dejjem tkun f'dan il-post ta' ken u ma toħroġ minnu biex meta jiġi ma tippanikjax. U hekk tallimt jien ukoll, qed tista' billi noqgħod nibża u noqgħod ngħid xi dwejaq fiha x-xitwa u xi dwejaq wara kollox il-mulej ħalaqa. Jiġifieri llum il-ġurnata drajt nagħlaq ħalqi ngħid iwa issa tgħaddi. Għax wara kollox kull mal-tempa ta' tieqaf u mbagħad jiġi l-bnazzi vera u anki fl-ispiritwal. Kull mal-tempata tgħaddi. U jiġi l-bnazzi. Jekk nibqu, ma nerqux sewwa fil-maltempata tista' teqreq. Diki. Proverbs 3:25 tibżax meta tara l-boloħ jitwerwru jew tiġi fuqhom il-ħsara tal-ħżiena. Għax il-mulej ikun ma' ġembek u jħarislek riġlejk biex int ma tinqabadx. Mela ejja ma nħarsux lej dak li qed jiġi fuq id-dinja. Għax ħafna drabi iwerwirna għax nibdu naħsbu li dak li ġej fuq id-dinja ġej fuqna wkoll. Mhix hekk tgħid. Dan is-salm, anzi pjuttost jedinna 1000 ruħ jaqgħu ma' ġemna u 10,000 fuq il-lemin tagħna ma lejna id-deni ma jirsaqx. Halleluja! Imma fir-refuġju l-aħwa ma ninsewx fir-refuġju fil-ken tiegħu taħt ir-rix tiegħu. Biss. Mela, Rumani 12, ħana naqra ftit skritturi u nagħlqu. Rumani 12, 11 u 12. Tħallux il-ħrara tagħkom tibred għax il-maltemp jaf jagħmel hekk. Tħeġġu fl-ispirtu, ejjew għat-talb, ejjew inaqdu. Ejja nkunu spalla għal xulxin. U nippruvaw nifhmu lil xulxin. U ma niġġudikawx u ma noqogħdux nqasqsu fuq hekk u fuq hekk. Ejja nħallu il-minu kompetenti. Jieħu ħsieb dak li għandu jieħu ħsieb. U aħna nieħdu ħsieb biss dak li Alla sejħinna lih. U tafu kemm nimxu tajjeb kieku. Diki l-unità li aħna għandna bżonn, mhux f'dil knisja biss, fil-ġisem ta' Kristu kollu. Imma hekk aħna naqbdu nipprattikaw hawn, taf kemm naraw iktar il-qawwa ta' Alla taħdem.
Mela hemmhekk għandna aqdu lil mulej ifirħu fit-tama, stabru fil-hemm u jitolbu bla wafqien. Dak huwa r-rifuġju. Proverbs 19:20. Isma' l-parir u l-qattalim. Tagħmilx ta' rasek li jint taf biżejjed u li taf kollox u li tiegħek biss tajjeb. Il-parir ilqa. It-talim ilqu hemm ħafna x'nitalmu biex iqara biex ikollok l-erf sal-aħħar ta' ħajtek għax inkella ħatiqaf x'imkien. Bħalma ġalu Pietru, ħatiqaf. U hemmhekk il-mulej ċanfru. Ejja ma naqilux iċ-ċanfir tal-mulej għax nibdew tajjeb u nifqu fin-nofs. L-erf tal-mulej. U mhuwiex għall-iswiċċ tal-kelma. Itfaddaw tagħha fuq id-dlam tiegħek. Tippruvax issolvi l-problemi mingħajr il-kelma għax il-kelma hija d-dawl li għalfanala r-riġlejk. Iknes kull imrar. Daw punti ta' biex ngħinu l-xuxin nibqu f'dan ir-refuġju. Iknes kull imrar, kull rabja, kull nuqqas ta' maħfra. Neħħi l-infedel lejn Alla minn ħajtek. Neħħi lilek innifsek minn nofs f'kollox. Taf kemm tistrieħ? Kemm tistrieħ. Meta twarrab minn nofs. Aqqas vera tħossok vera serħan. Ibqa' committed. Ħafna drabi fiġri għaddi l-maltemp aħna ngħidu, ħalli nkompli bħajti. Imma taf kemm niżbaljaw? Għaliex? Għax fix-xefaq tiġa jkun beda jberraq ieħor. Allura ma titħalli l-ebda maltempata tiddedalek ħajtek. Inti trid tarma ruħek għal maltempata u tibqa' dej. Jekk kont tiġi l-fellowship tibqa' tiġi l-fellowship mhux tetqax jiena malli għaddi kollox, mbagħad immur, jekk ma tkunx ovvjament xi sitwazzjoni li ma tistax għax tkun f'xi sodot jew fim. Imma ejja għax waqt il-maltempata int tibqa' dejja ħafna drabi għax ir-risposta minn hemm se toħodha. Mhux li tingħalaq waħdek u tistenna risposta għataqa' minn x'imkien. Kompli għaddej dak li hu hekk kienu dak li kont qed tagħmelu tajjeb għax l-għajnuna minn hemm se ssiba. Li inti tibqa' fir-rida t'Alla. Ħafna mill-affarijiet isiru waqt li għaddej il-maltemp biex inkunu nistgħu noħorġu minnu. Okay? L-aħħar ftit, finanzjarjament batut bħalissa. Kemm darba neduha, meta jipprovdi mbagħad nagħti. Ħażin. Għax inti biex tara il-prinċipju t'Alla mhux hekk jgħid, tittaqti. L-ewwel mbagħad taqati u jingħatalek. Ġifieri da mhix ħatejt isma' ħanaqbad ċertu somma, għati milli għandek. U il-prinċipju t'Alla jaħdem. U inti jerġa' jtik. Terġa' tieħu, tagħti minn dak li għandek u jerġa' Alla jtik għax int qatt ma tista' tgħaddi lil Alla. Ma tistax. You cannot overcome him, dejjem fuq eku. Ġifieri meta int tobdih u jaħsiblek tiġa għal darb'oħra. Nibnu l-fidi tagħna għal protezzjoni oħra din, għas-saħħa, għal finanzi, għal familja, fuq dak li l-Bibja tgħid fiċ-ċirkostanza li tkun fiha. Inut li taqbad tistudja fuq il-finanzi u fuq il-familja, meta inti għandek bżonn fejqan. Il-perjodu li inti għandek bżonn fejqan, aqbad il-kelma fuq fejqan. U jibqa' medita, itkisser fuqha sakemm tinżel f'qalbek u ssir realtà għalik. U mbagħad tara l-frott tagħha. Ejja nimxu fuq il-prinċipji tal-mulej, ħalli naraw il-qawwa tal-mulej taħdem. Iddikjara bleħenoli li Alla huwa r-refuġju tiegħek, ħalli jisimek ix-xitan u jkollu jitlaq. Titħasseb xejn u ibqa' sod fil-fidi tiegħek u fil-mixja tiegħek mal-mulej. Studja l-kelma u skopri kif Alla iridek tgħix. Studjaħħa l-kelma. Għex kontinwament fil-kentaloli billi tobdi. Il-vuċi u l-kelma li Alla ħalla miktuba għalik billi tagħmel il-kelma mhux tismagħha biss. Dominic, tista' tiġi please? Aw qiegħed? Yes. Mela, imbagħad inkunu safe. Mhux qabel?
Għax dawn huma prinċip li Alla jridna ngħixu bihom. U nirringrazzjaw l-Alla li llum tagħna dan il-ħin biex f'dan iż-żmien daqsxejn jiebes, rajt li qed ngħaddu minnu għax huwa jiebes, imma għall-poplu tiegħu ipprovda refuġju. Refuġju mill-bombi, refuġju mill-air raids, mill-xejkjaturi, mill-isparar, mill-istorbju tad-dinja, tista' tidħol fil-ken tal-għoli u ssib dak li qalbek tant tixtieq. Qabel ma nagħmlu ftit talb flimkien, nixtieq li tgħidu dit talba miegħi fuq da suġġett. Għalqu għajnejkom u fuq dak li smajtu hija talba li birkitni żgħira ħafna qasira ma mean it from your heart biex verament dak li nixtiequ mill-mulej li nkunu fil-ken tiegħu narawh. Mela għala għajnek immaġina lilek innifsek rasek fuq l-ispalla ta' Ġesu. Kif kien jagħmel Ġwanni. Ġwanni kien dejjem rasu fuq sider Ġesu. U għax m'għandniex inkunu aħna hekk ukoll. Mela immaġinak li qiegħed hekk. U ideh imdawrin miegħek hekk ara. Janqek fil-ken li tant tixtieq mill-maltempata li qed fiha. Grazzi Ġesu. U għejt miegħi mulej Ġesu. Fil-qawwa tat-tempesta int tibqa' fil-kontroll. U fin-nofs tal-battalja int tħares li ruħi. Int waħdek l-ankra. Meta l-qluħ tiegħi jitqaċtu u jiċċartu. Imma jien dejjem miksija bimħabtek waqt it-tempesta. Nirringrazzjak mulej li jent nagħmel dan il-messaġġ. Li naf li ħafna qlub mulej għandhom bżonnu minn ħaġa u minn foħra. Imma grazzi li inti provdejt ir-refuġju mulej. Fej nistgħu nsibu l-ken u t-tanniqa tiegħek. Halleluja. Nixtieq li nispiċċaw bil nfaħru l-mulej b'din il-kanzunetta l-aħwa minn qalbna. U waqt li qed infaħruh, stenna l-miraklu tiegħek. Stenna li t-tempesta tiegħek tiġi fix-xejn. Stenna li x-xitan li tant qed ifixklek jaħrab għax ma jiflaħx għal dan it-tip ta' worship. Ma waqt li qed inkantaw u nfaħru l-mulej, toqgħodx lura, qumu faħru u uħroġ hekk għandek bżonn għat-talb ħalli nitolbu magħkom naqblu flimkien għal bżonnijiet tagħkom bħal dejjem wara li nkunu faħħarnihom. Mela, lilkom li qegħdin tisimgħuna u li naf fiċ-ċert li din il-kelma kienet ta' balzmu għalikom ukoll. Inti li għaddej minn mal-temp, tatax qalbek, għax bħalma smajt, kull mal-tempata tiġi fix-xejn. Jekk ikollok il-Ġesu fid-dajsa miegħek. Jekk inti taf il-Ġesu għax smajt bih, imma tixtieq bħal medna llum li taraf li u Alla u li jeżisti, li inti ssir tafu li hu jsir jaf lilek, hemm mod kif inti tista' tagħmel dan. U hekk dit talba miegħi ħalli tkun tista' tara l-grazzja tiegħu tinżel fuqek u bħalma tedinna l-kelma titwilet mill-ġdid li inti issir parti mill-familja ta' Alla l-missier, tista' jaħlu missier u jkollok familja fej tista' tiġi taqsam qalbek magħhom, issib min jifhmek għax il-koll għandna għan wieħed li nħobbu u noġbu li sidna Ġesu Kristu. Għalejt warajja, mulej Ġesu, illum
kont qed nisma' din il-kelma dwarek. Ma marriċ nibqem, irrid insir nafek veru, irridek f'ħajti, irrid namlek is-sit tiegħi. Ħu nitolbok biex taħfirli mulej. Taħfirli dnubieti mulej. In-nuqqasijiet tiegħi kollha. Mulej, naf li ma nistax nibqa' sejra hekk. Nitħaq bija nnifsi. Irridek taħfirli mulej u tagħmilni tiegħek. Grazzi li qed tilqani fil-familja tiegħek kien llum nemmen u niddikjara li inti s-sit u s-salvatur tiegħi li inti mitt. Difnuk li xuxtajt bħalma det il-kelma u l-lum qiegħed in-naħa tal-lemin tal-missier. Titlob għalija hemm kontinwament. Grazzi mulej li llum jiena kreatura ġdida u li x-xitan tilifni darba l-dejjem. Ix-xitan qiegħed taħt saqajja u llum irrid ngħix għalik mulej. Imlini bl-ispirtu qaddis tiegħek biex jien nkun nista' ngħix din il-ħajja li jien ġejt biex tatini, il-ħajja bil-kotra. Jien nirċivija mulej u nedlek grazzi minn qiegħ qalbi għall-glorja tal-missier. F'isem Ġesu Kristu, halleluja. Grazzi mulej. Aħna nintaqgħu kun nhar terba, kun nhar ta' sibt, u kun nhar ta' ħadd, kun nhar terba, kun nhar ta' sibt fis-seba'. Kun nhar ta' ħadd fl-10, ejjew inaqdu magħna u duqu u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Halleluja.